L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali b'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li twieled għalina fl-ar ta' Betlem, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija, il-Qudiesa ta' filgħodu, issa nispjegalkom, 24 ta' Diċembru ta' filgħodu importanti. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom, jien se noffri l-Qudiesa għall-irwieħ ta' Klement u Kolina Bajjada, Loretu u Karmena Rapa. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna biex inkunu denji niċċelebraw din l-Ewkaristija. Int li minn żminijiet imbeda kont l-istennija tal-patriarki Abraham, Ġakob, Iżak, Giuseppi, Mulej, Ħnina. Int li bħeġġa kbira ħabbruk wieħed il-profeti Iżajija, Ġeremija, Danjel, Ġona, Kristu Ħnina. Int li ħabbrek u riek meta wasalt Ġwanni il-Battista, Mulej Ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħaffef nitolbuk Mulej Ġesu, la tiddawwarx. Biex aħna li nittamaw fit-tjubitek ikollna l-għajnuna u l-faraġ tal-miġja tiegħek. Int li jintalla u tgħix fis-Saltan mal-Alla l-Missier flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-tieni ktieb ta' Samuel. Meta is-Sultan David mar joqgħod f'daru u l-mulej serħu mill-edewwa kollha ta' madwaru, is-Sultan qal lil Natan il-profeta: Issa ara, jien qiegħed f'dar taċ-ċedru u l-arka ta' Alla qiegħda f'nofs ta' tinda. U qal Natan lis-Sultan: kull ma għandek fi ħsiebek li tagħmel mur għamlu għax il-mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-mulej lil Natan u qallu: mur qgħid lill-qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej: se tibnili int dar biex noqgħod fiha? Ara, jien ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih u meta int ried l-edewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jien nibnilek isem kbir jixbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post għall poplu tiegħi Iżrael u nqiegħdu hemm fejn jammar bla biża' u ma jaksuħx iżjed il-ħżina bħalma għamlu sa minn dejjem, jiġifieri sa minn meta għajjimt l-imħalfejn fuq il-poplu tiegħi Iżrael. U nserħek mill-edewwa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħtik kelma li jibnilek dar. U meta inti jittemm żmienek u tkun striħajt ma' missirijietek, jiena nqajjem nislek warajk. Nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu.
Jiena nkun għalih missier u hu ikun għalija ibn. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jiena qed, tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem, b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi, jien nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi jinżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Alleluja, alleluja, alleluja. O xemx tiela, dija ta' dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja, ejja u dawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-dell tal-mewt. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Zakkarija missier Ġwanni imtela bl-Ispirtu Santu beda jħabbar u jgħid: Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej jżuru jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi b'fomm il-profeti għad-disin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li jogħboduna. B'hekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu fil-ħalfa li ħallef il-Abraham missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jaħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha. Bil-ġustizzja u l-qdusija quddiem tul ħajjitna kollha. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu biex tarraf il-poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz ta' dnubietu. Mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħax-xemx tiela u dawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet tal-mewt u jmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim. Mela wasalna fuq l-għadba, qegħdin fuq l-għadba, inħabtu u jiftħilna u xek fuq l-għadba. U l-qari ta' dal-għodu magħżul mara mħolli għal dal-għodu għax by the way. Għalhekk jiena qedtilkom qudiesa ta' filgħodu, aħna filgħodu idejn u xek filgħodu. Min jisma' l-qudiesa l-lejla ma jismax l-istess qari waħda. Min jisma' l-qudiesa ta' nofs il-lejl ma jismax l-istess qari tnejn. Min jisma' l-qudiesa ta' sebħ ma jismax l-istess qari tlieta. U min jisma' l-qudiesa ta' matul il-ġurnata jew wara nofsinhar hemm qari ieħor 4 lezzjonijiet, 4 biċċiet tal-iskrittura differenti. Araw daqsxejn x'sejrin niċċelebraw. Il-liturġija tal-Knisja ħut il-eżies imnebħa mill-Ispirtu Santu. 4 qudiesiet il-qari dejjem differenti. Ta' dal-għodu għalhekk qudiesa ta' filgħodu ħanar dan xi jgħid u jibdiex. Imbagħad jidħol żmien il-miliet.
U l-Knisja l-festi jiddaħħalhom mill-lejlietu. Il-lejla mill-ħabta tal-erba, tlieta l-erba l-qudiem jidħol żmien il-miliet. Il-qudiesa tal-lejla mhux l-istess qari. Allura għandna profezija ħallita għal dalgħodu l-Knisja, l-orrief bravi, liturġisti bravi, biblisti bravi, ħallew dan il-qari għal dalgħodu biss. U x'għandna dalgħodu? Għandna profezija, l-aħħar profezija qawwija. Li wieħed profeta jismu Natan għamel lis-Sultan David. L-isem ta' David fl-iskrittura huwa msemmi 926 darba. L-isem ta' David ara kemm huwa personaġġ bniedem importantissimu. U l-importanza tiegħu ġejja minn din il-profezija tal-lum. Ma nesba nfissruha taf, sa nofsinhar kif ikun nfissruha, imma daqshekk titħin biex tfisser il-profezija. L-importanza ta' David, anke San Giuseppe bin David, ġejja minn din il-profezija li qrajna, minn dan il-qari li qrajna. Fex tikkonsisti? Fi ftit kliem. David rebaħ il-Ġerusalem, il-Filistej, u bena daqsxejn ta' dar għalih, mhux ħażin ta' Sultan Ġerusalem. Imbagħad qal mhux sewwa li jien qiegħed f'dar ta' ċedru injam jiswa ħafna. U l-arka ta' Alla, l-arka, il-preżenza ta' Alla, qiegħda taħt tinda, mhux sewwa. Ma kullum mhux sewwa. Tinda tal-għarejx jew tax-xkejjer jew tal-ġild. Allura nibnila dar. Nibnila post li jixraq lill-arka. L-arka l-preżenza ta' Alla. U ħaparejr mingħand il-profeta Natan. U Natan qallu, u mela, għallu kull ma għandek fi ħsiebek li tagħmel mur għamlu għax il-mulej miegħek. Ma taf li tagħmlu, tibni dar, knisja lill-arka. Sewwa tagħmel, dan Natan, il-profeta. Imma bil-lejl, il-kelma tal-mulej ġet lil Natan, għaw aħna, għax l-affarijiet kbar bil-lejl isiru, bil-lejl. Dal-lejl, f'nofs tal-lejl u fahar msejken, ġewwa Betlem intwelidt, ferħet l-art, ferħet is-sema, għalax kollox fiż-ġeddit. Aħna wkoll nifirħu miegħek dik il-barka li jinċerrit, strofa mill-Kurunella li ngħid qabel tal-novena. F'nofs tal-lejl u fahar msejken, ġewwa Betlem intwelidt. Bil-lejl isiru l-affarijiet. Allura bil-lejl il-mulej kellem il-Natan u qallu murejt il-David, murejtlu. Ħajibni li daru u jien se nibnilu dar. Issa hawnhekk hawn logħba fuq il-kelma logħob bil-kliem, fuq il-kelma dar. Bl-Ingliż jgħidu pen, tilab bil-kliem. David fem dar tal-ġebel. Imma s-Sinjur Alla li Natan qal jibnilu dar familja, dar razza, dar tribu, nieżel wieħed wara l-ieħor. Murajdlu, jien se nibnilu d-dar. U din id-dar se tibqa' għal dejjem. Ara x'qallu? Meta David, meta jqallu murajdlu, ħanifhmu l-kliem. Mela Alla qed ikellem il-Natan bil-lejl, qallu murejt il-David, murajdlu. Meta jient ittemm żmienek meta tmut u tkun striħajt ma' missieri, jien Alla inqajjem nislek warajk nisel dar ħireġ
mill-ġewwini tiegħek, jiġifieri it-tfal tiegħek, mill-ġewwini tiegħek, it-tfal tiegħek. U nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Isemgħu xi kompli jgħidlu. Mur jgħidlu, jien inkun għalih missier. Alla ta' ikun għalhekk David, l-importanza ta' David minn din il-qari, minn din il-profezija joħroġ, jien inkun għalih missier u hu ikun għalija ibn it-tifel tiegħi. U l-familja tiegħek u s-saltna tiegħek semmekom mażbieħ jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. Jien Alla, il-familja tiegħek David, min ħanneħħija minn qudiemi. It-tron tiegħek, qed ikompli jgħidu Alla lil Natan, jibqa' sħiħ għal dejjem qudiemi. Mur jgħidlu lil Natan, mhux hu se jibni dar, imma jien se nibnilu d-dar. Jien se nibnilu familja, għax mill-familja tiegħu, mir-razza tiegħu, din hija l-profezija. Issa ħanurikom fejn seħħet. Ħadd isemmewha f'dawn il-qari li ġej. Meta Gabriel der il-Madonna, l-ewwel netkemm il-Madonna, u iktar u iktar Giuseppi kienu ġejjin mill-familja mir-razza tas-Sultan David. Għalhekk minn Nażaret Giuseppi u Marija marru Betlem, għax din il-ħolma saret Betlem, David kemm minn Betlem, eċċetera. Issa kif saħħet? X'qalilha Gabriel il-Madonna? Meta qaltlu jiena Alla l-tarbija tiegħek jekk tgħidilha il-mulej Alla l-tarbija tiegħek isemmewha jagħtih it-truqaħara ħadd titwettaq il-profezija preċiż. Jagħtih it-tifel tiegħek Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltana għal dejjem. Ekku ħut il-eżiż għalex il-Knisja taqra din il-profezija propju 24 ta' Diċembru. Għax din il-profezija isseħħ fl-Emanueli tagħna, fl-Iva ta' Marija, u hekk titkompla l-profezija minn nisel ta' David li jitwielet il-feddej, li jitwielet is-Salvatur, kif qalu l-anġli lir-rajja, illum tweldilkom Salvatur. Marru għallulhom, fejn ballulhom? Laqas għallulhom, ġilt id-diskors, ħatifuni. L-anġli lir-rajja laqas għallulhom fejn? Għallulhom marru fil-belt ta' David. Il-belt ta' David imili, Betlem, mena morru Betlem. Kollox ħut il-eżiż id-destinat minn Alla. Kemm għandna għax inroddulu ħajr, ejjew nippreparaw dawn il-mumenti jekk tant rejb li niċċelebraw flimkien it-twelid tas-Salvatur tagħna. U kemm għandna x'nirringrazzjaw il-din it-tieni persuna tas-Santissima Trinità li ġej minn nisel ta' David, jiċċekken, jumilja ruħu, isir tarbija f'maxtura biex aħna nkunu nistgħu nersqu lejh u nadurawh. Inqumu bil-wifqa. Ikun imbierek il-mulej Alla tagħna għax ġej jżuru jifdi l-poplu tiegħu, ngħidu ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għall-Knisja li tgħix fl-art imqazza biex din is-sena il-miliet ikun għalija ċelebrazzjoni ta' paċi u ta' ferħ. Nitolbu ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni
għal poplu tiegħek tal-patt il-qadim biex jasal għal verità li int wiegħed lil David. Nitolbu ħajaraw għal bnedmin li huma bilaċċa l-verità biex fi Kristu isibu il-maħfra u s-salvazzjoni. Nitolbu għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju tal-qudiesa biex il-mulej jagħti lilhom u l-erwieħ il-premju ta' dejjem. Nitolbu ħajaraw inroddu l-ħajr permezz ta' Ommu Marija u ngħidu Qaddisa Marija Omm Alla. Issa tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa l-offerta tagħna biex fit-tqarbina tagħna bihom tnaddafna minn ħtijietna u jkun jistħoqilna nistennew b'qalb safja il-miġja glorjusa ta' ibnek Ġesu Sidna li jgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem inroddulek ħajr bi Kristu Sidna lilu ħabbru l-profeti fix-xandir tagħhom l-om verġini stennitu bl-akbar għoża, Ġvanni ħabbru b'tifqil meta qorob u rieħ meta wasal u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġelu mal-arkanġelu, ma' troni u ma' dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda Qaddis. Ismew jitulak. Osanna. Imbirek minn ġej. Osanna. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh jibgħati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li klaħal kalċi ġarad il-ħajr tal-dixxipli u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru.
għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sina Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħol tilqana. Hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li jieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha waqt taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14 bħal-Isqof tagħna Antonio mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddija tiegħek Menzju, Kolina, Loretu u Carmena Rapa daħħalhom quddiemek fid-daw tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġ Mqazzam Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp l-Apostlu bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubritna. Għalista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tijek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħet l-Apostlu tijek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubit, ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm Sina Ġesu Kristu għal ħaj. Ħaruf tal-Alla. Danu bil-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub ta' dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf mulej. Ore
Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. U Liben ta' Alla sar bniedem, nitolbu issa li ħadna r-ruħ bid-don tiegħek tal-għaġib. Għatina mulej li kif qegħdin nitħejjew għat-twelid imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll b'ferħ kbir niksbu id-doni tiegħu ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, berikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu. U l-milet it-tajjeb il-kulħadd.